Kaskata Kulturali ma' Joyce Grech. Nsemmilkom illum se nitrattaw ktieb ta' poeżi ta' Antoine Cassar bl-isem ta' Bejn jew inkella Between għaliex dawn huma poeżiji li huma miktuba bil-Malti u ħut minnhom huma wkoll maqluba fil-lingwa Ingliża. Antoine l-ewenet, grazzi tal-li tinsab mara hawnhekk waqt il-programm. Grazzi tal-istevina. Tajdin ftit dwar din l-antoloġija ta' poeżiji differenti li ktibt l-ewenet l-isem Bejn jew Between. Għaliex? Mela fuq l-ewwel livell għazilt il-titlu Bejn Between b'referenza għal fatt li ngħix bejn lingwi differenti. Jiena kif qed tisimgħu minn dan l-aċċent stramp tiegħi, nofsu Ingliż, nofsu Spanjol, nofsu Malti, tliet nofsijiet. Jiena twelit barra Londra u trabbejt bejn l-Ingilterra, Spanja u Malta. U għamilt ħafna żmien ukoll l-Italja. Franza u illum ngħix il-Lussemburgu. So, jiġifieri jħalli ċertu effett il-fatt li tkun f'artijiet differenti għaliex tappartieni lil dawn l-artijiet kollha. U filsna differenti wkoll. Sa ħames snin ilu jiena ma kontx naf f'liema lingwa kelli nesprimi ruħi għax kelli ħames lingwi jiġġieldu f'moħħi. Jiġġieldu imma fl-istess ħin kienu jaqblu wkoll għax il-ktieb li ħriġt qabel dan jismu Mużajk. An exploration in multilingual verse. U fih 15 il-sunnet b'ħames lingwi, per eżempju il-Franġiż jirrima mal-Malti, jirrima mal-Ispanjol. U kien esperiment li issarraf ukoll f'espressjoni, irnexxieli nesprimi ruħi sa ċertu punt b'dak il-mod, imma kien hemm dejjem li l-sien Malti ittektek fuq il-bieb. Sakemm fl-aħħar fl-2008 ma baqax it-tektik fuq il-bieb imma sfrundaħ il-bieb. Mhux bil-violenza, bil-ħlewwa, kien hiċ ħaġa naturali. U naħseb kultant meta għalkemm ikollok dawn il-lingwi kif qed tgħidilhom inti jiġġieldu, però fil-verità meta tiġi biex tesprimi ċertu sentimenti, probabbilment assoċjahom ma' żminijiet differenti f'ħajtek u allura lingwa tirbaħ fuq l-oħra. Aha, forsi emozzjoni partikolari niftakara f'lingwa u mhux f'oħra. Jew f'taħlita ta' tnejn, jew tlieta skont. Interessanti kif uħut mill-poeżiji huma maqluba bl-Ingliż, jiġifieri hemm minnhom illi irnexxielek flimkien bl-għajnuna ta' diversi tradutturi li taqlibhom bl-Ingliż u oħrajn illi ma sarux kien hemm xi raġuni għalfejn. It-traduzzjonijiet saru minni minn Éire Stuart u Alex Vella Gera. Hemm erba' sezzjonijiet fil-ktieb. L-ewwel żewġ sezzjonijiet għandek l-oriġinal bil-Malti u l-Ingliż. Imma mbagħad hemm żewġ sezzjonijiet fejn ma stajniex noħorġu traduzzjoni. It-tielet sezzjoni hija eleġija doppja għan-nannied tal-Rendi. U ipprovajna noħorġu verżjoni bl-Ingliż imma ma stajniex. Minħabba l-fatt li pereżempju il-poeżiji fihom ċerti qwiel jew taqbiliet li kienu jisaw in-nannied. U bl-Ingliż l-emozzjoni ma kienitx toħroġ sinċira jew ġenwina. Bil-Malti bistajr. U allura iktar milli tipprova tisfurza naħseb sakemm mhix naturali aħjar tħallija fil-lingwa li jesprimejt ruħek bi oriġinarjament. Qed ninnota li għandek diversi stili ta' kitba mhux biss fl-idjoma imma anke fl-istil poetiku, pereżempju bil-vers li huwa miftuħ hawn anke l-ħajku. Importanti għalik bħala poeta li ma tintrabaċċ ma' stil wieħed. L-aħħar ktieb li semmejna qabel Mużajk kollu kemm hu sunnetti. Imma fl-aħħar ħassejt il-bżonn li nirribella kontrih. Bħala poeta m'għandix kwied. Laf ġismi u laqqas fil-ġisem ta' poeta. Le fil-ġisem ta' strofa waħda partikolari, pereżempju jew ritmu partikolari. Il-burdati jinbidlu ħafna drabi matul ġurnata waħda mhux biss minn periodu għal ieħor. U kull poeżija jkollha bżonn ir-ritmu tagħha.
skont skont l-emozzjonijiet li hemm personali jew anki kollettivi. Kull poeżija għandha r-ruħ tagħha. U ma tistax timponi ritmu wieħed fuq kull ma tikteb. Qed ninnota li uħut mill-poeżija għandhom element simboliku anke fis-stampi pereżempju, jew inkella f'simbolu pereżempju istruzzjonijiet biex tikteb jew instructions for writing, u mbagħad għandek is-simbolu. Tħoss li l-poeżija tajjeb li anke llum il-ġurnata meta għandna dan l-element viżwali li jisu jgħat jirbaħ fuqna l-koll illi tpoġġi element viżwali jew inkella talli l-kliem u dak li jkun jimmaġina l-viżwali u jew hi. Miex obbligatorja li jkollok element viżiv fil-ktieb, ġifieri ritratti jew is-simboli li semmejt issa huma sitt kelmiet b'lingwi differenti tal-Asja. Li jiena rajt meta kont qed nivvjaġġa f'ċerti pajjiżi tal-Asja u hemm ħajku taħt kull simbolu li jispjega kif tikteb dik il-kelma. U f'dak il-każ ovvjament l-element viżiv huwa importanti għax il-poeżija hija jgħidula ekfrasis, deskrizzjoni poetika ta' l-istampa. Mbagħad ovvjament għandek l-element viżiv tal-metafori li f'dak il-każ biex tagħti aktar lokal l-interpretazzjoni forsi aħjar ma tagħtix wisq spjegazzjoni fil-forma ta' ritratti ħalli kull array jimmaġina jistħajjel il-metafora bil-kuluri personali tiegħu tagħha. Llum il-ġurnata daħlu ħafna fil-prattika l-e-books. Il-fatt li immaġna li se fir-trajt ħafna kodba li saru e-books. Tikkonsidra li dan il-ktieb isir e-book il-qoddim? Mistoqsija tajwa. L-e-books insibhom utli ħafna u nixtieq nużam aktar ta' spiss. Jiena ngħix il-Lussemburgu u fl-aħħar 4-5 snin akkwistajt ħafna kodba ta' poeżija u mhux biss. U nixtieq li kelli kull wieħed minn dawk il-kodba forma elettronika ħalli nkun nista' nfittex pereżempju jien naf xi vers li niftakar fih kont rajtu forsi sentejn ilu, tliet snin ilu, jew ma niftakarx fil-jum aktieb jew minnu l-awtur. Bl-e-books tista' tfittex. Malaj. Issa fil-każ tal-pubblikazzjonijiet tiegħi hija avventura li għadni ma konsidrajtx li noħroġom b'mod elettronik. Mela tajtek ideja illi taħseb fuq għallejla. Mela, dik tarif għana wasana fit-tmim dan il-program, nfakrukom is-sit elettroniku għal-aktar tarif dwar il-kittib www.antoinecassar.info. Il-ktieb li trattajna illum blisem ta' Bejn jew Between poeżija mażula ta' Antoine Cassar. Antoine, grazzi ħafna tassem tiegħek fil-program. Nirringrazzjawk tassem tiegħek u hawnhekk nagħlqu l-program u nsellmu l-issemija tagħna ta' Radio RTK.